Kamil Rojxi, Pollak ta' 41 sena tressa il-qorti akkużat li seraq żewġ magni ta' dajes minn Manuel Island. L-akkużat li fil-qorti qal li ma jaħdimx u li joqgħod Marsa Scala wieġeb ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Il-prosekuzzjoni mexxija mill-ispettur Jonathan Rensley eżebiet l-evidenza fosthom Beretta li kien liebes l-akkużat dak il-ħin li fih wettaq ir-rejat. Hija stqarret li l-akkużat ikkopera mal-ewwel. Madankollu temmen li l-pina ta' priġunerija tista' tgħinu jelimina l-vizzju ta' droga għaliex ikun jista' jingħata l-attenzjoni meħtieġa u jkun f'ambjent ikkontrollat. Id-diviża talbet biex filwaqt li huwa riċediv u ma jistax jingħata sentenza sospiża skont il-liġi ta' tikas il-fatt li huwa kollabora. Is-sentenza se tkun qed tingħata fl-24 ta' Novembru li ġej. Matthew Camilleri ta' 34 sena mill-Gżira tressa il-qorti akkużat li waqt li kien meħlus mill-arrest jistenna l-eżitu tal-appell dwar sentenza ta' 6 snin priġunerija seraq minn numru ta' ħwienet u wanżam arrestat. Huwa wieġeb mhux ħati għall-akkużi ta' serq aggravat ta' flus kontanti minn ħwienet f'Santa Venera, Ħalbalzan u Birkirkara bejn 12 u 17 ta' Novembru. Dan fil-waqt li ġie akkużat ukoll li rreżista l-arrest bi vjolenza li huwa riċediv u li kiser ordni tal-ħelsien mill-arrest imposta fuqu mill-qorti fost l-oħrajn. 18 l-immigrant ammettew fil-qorti li kkawżaw eluf ta' euro fi ħsara waqt rewwixta fiċ-ċentru ta' Ħalfar l-erba' li għadda. L-avukat tal-għajnuna legali Martin Fenech qal kif l-immigranti kooperaw mal-pulizija u stqar li wieħed irid jagħmel differenza bejn protesta u rewwixta. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Donatella Frendo Dimek tat sentenza sospiża ta' priġunerija skont il-ħsara li kkaġunaw. Is-sentenza tvarja bejn sena priġunerija sospiża għal 3 snin u 22 xahar priġunerija sospiżi għal 4 snin.